It-taqsima tar-Rapid Intervention Unit fil-Korp tal-Pulizija issa għandha flotta ġdida ta' vetturi sabiex jassu u jassistu t-toroq Maltin u Għawċin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew ippreżentati 20 vettura ġdida mamra b'faċilitajiet apposta biex jiffaċilitaw il-ħidma tal-uffiċjali tal-Pulizija. Dwar dawn il-vetturi li millum se jibdew iduru t-toroq Maltin u li waslu b'investiment ta' 900,000 euro, tkellimna mal-Ispettur Antoine Xilja u spjega l-karatteristiċi differenti ta' dawn il-vetturi fosthom kompartiment li jifret lil persuni arrestati fil-vettura mill-uffiċjali. Hemm kompartiment li qed jifret il-pulizija mill-persuna arrestata u għandha bħala vettura hija iktar b'saħħitha minn dak li għandna llum. Għamilna avvanz kemm fin-naħa ta' beacon lights u sereni kif ukoll fis-saħħa tal-magna tal-vettura. U kif is-sema ġa tajjeb ben tajjeb il-vettura huma awtomatik. Jiġifieri qed tipprovdi iktar kumdità tal-pulizija li qed fija. Spjega wkoll il-ħsieb wara din id-dera ġdida ta' dawn il-vetturi. Il-livery li għandhom jidhru iktar viżibilment, bil-lejl ukoll huma reflective kollha allura hemm iktar sigurtà għall-pulizija speċjalment ikunu waqt xi roadblock għalkemm dejjem il-karozza jkunu mamra bil-beacon lights mhix hawnlin. Il-viżibilità u ħadd tingħaraf iktar malajr. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà tenna kemm hija essenzjali din it-taqsima li tkun minn tal-ewwel li tassisti fuq il-post. Il-Kummissarju tal-Pulizija tenna wkoll li l-ambjent ta' dawn l-uffiċjali hija essenzjalment il-karozza nnifisha u għalhekk l-importanza li dawn ikunu komdi għalihom e kif ħafna drabi qattaw ġurnata sħiħa ta' xogħol fihom. Il-Kummissarju Gafà qal ukoll kif dan l-investiment jagħmel parti minn trasformazzjoni totali tal-Korp tal-Pulizija. Spjega li mill-2017 lil hawn sar investiment ta' 3 miljun euro fil-flotta kollha tal-Korp tal-Pulizija. Temm jgħid li anke s-sewwieqa ta' dawn il-vetturi se jibqgħu jiġu mħarġa minn esperti barranin sabiex apparti li jieħdu ħsieb il-vetturi jaslu fuq il-post fl-inqas ħin possibbli. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri elenka l-investiment massiġġ li sar fl-aħħar żmien sabiex il-Korp tal-Pulizija jibqa' jiġġedded. Tenna kif dan l-investiment qed jibqa' jassigura Korp tal-Pulizija effettiv li jwassal għall-aqwa riżultati. Kontinwament qed nuru li bħala gvern impenjati sabiex inkomplu ninvestu u nagħtu l-aqwa servizz fejn jidħol is-sigurtà ta' pajjiżna. Il-Korp tal-Pulizija permezz ta' din it-taqsima, Rapid Intervention Unit, ikun jeħtieġ li jasal fuq il-post u jagħti l-aqwa servizz possibbli fi ftit sekondi.